B'investiment ta' 25 miljun euro ġiet imneddija l-istrateġija ta' kultura reġjonali għal 5 snin li ġejjin fejn l-ewwel darba il-5 reġjuni f'pajjiżna se jkollhom il-pjanijiet tagħhom fis-settur tal-kultura. Kull sena il-5 reġjuni f'pajjiżna se jkunu allokati miljun euro kull sena sabiex jinvestu fil-kultura. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Kultura José Herrera li qal kif din hija parti mill-viżjoni tħabbret din il-ġimgħa imsejsa fuq 10 pilastri. Għall-ewwel darba qed nitlu fi ftehim bħala Kunsill tal-Arti mar-Reġjuni biex nippromovu b'saħħa kbira il-kultura. L-investiment li qed isir mod dirett u indirett huwa wieħed sostanzjali ħafna, kbir anzi. Min-naħa tagħha d-direttur tal-Fondi u Strateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti qalet kif din l-istrateġija se tkun qed tqarreb viċin l-artisti sabiex jorganizzaw huma aktar attivitajiet. Hija semmit kif permezz din l-istrateġija se jkun hemm aktar kollaborazzjoni bejn l-artisti. Tirrenja ħafna l-kollaborazzjoni hawnhekk, il-kollaborazzjoni fejn jidħlu il-Kunsill Lokali bejniethom, fejn jidħlu r-reġjuni bejniethom, għaliex meta nitkellem fuq kollaborazzjoni tanġibbli nista' nispjega ruħi billi ngħid pereżempju ma jkunx hemm iżjed attivitajiet doppji jew inkella jaħbtu mal-istess weekends pereżempju, dawn huma affarijiet żgħar li forsi wieħed jista' jifhem iżjed x'irrid ngħid kollaborazzjoni. Id-Direttur Ġenerali fil-Ministeru tal-Kultura Natalino Qattart qal kif permezz ta' strateġija bħal din ir-reġjuni m'għadhomx biss fuq il-karta imma se jimplementaw l-affarijiet.